Is-sok tal-programm ta' attivitajiet bħala parti mis-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika bl-iffirmar ta' ftehim għal 3 snin li ġejjin bejn il-Kummissjoni dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika, id-Diviżjoni tal-Gvern Lokali u l-Bank of Valletta. F'dan il-ftehim se jaħdmu flimkien biex iwasslu fil-komunità l-edukazzjoni finanzjarja b'aċċenn fuq l-iskansar ta' sitwazzjonijiet li jwasslu għal kontroll u dipendenza finanzjarja li hi waħda mill-forom ta' vjolenza domestika. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li din il-kampanja ta' edukazzjoni finanzjarja għandha lan li tgħin biex tibda tonqos id-dipendenza ekonomika li spiss tkun il-kaġun ta' vjolenza psikoloġika u forma ta' kontroll f'relazzjonijiet abbużivi. Bħala gvern kburin ħafna li qed nikkolaboraw mal-BOV sabiex nassiguraw li l-miri tagħna fit-tielet strateġija nazzjonali kontra l-vjolenza domestika ikomplu jintlaħqu. Nafu li l-vjolenza ekonomika hija parti mill-vjolenza domestika u allura bil-partners bħala BOV u anke lill-Dipartiment tal-Gvern Lokali qed nassiguraw li naslu għal dik il-ħolma li jkollna x'darba futur minn għall-vjolenza. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli irrimarkat li l-Kunsilli Lokali huma l-eqreb awtorità lejn iċ-ċittadin u li se jospitaw taħriġ dwar l-itteriżmu u indipendenza finanzjarja. Permessa dan il-ftehim se nkunu qegħdin nagħtu opportunità oħra lir-residenti sabiex jattendu għal dawn il-korsijiet maħruġa u preparati mill-Kommissjoni flimkien mal-Bank of Valletta u professjonisti sabiex dawk interessati mod partikolari ir-residenti ikunu jistgħu jagħtu sema mal-komunitajiet aktar sikuri, komunitajiet aktar b'saħħithom anka kontra l-ġlieda tal-vjolenza domestika. Is-sessjonijiet edukattivi se jingħataw b'xejn fix-xhur li ġejjin għall-pubbliku biex isaħħaħ l-għarfien finanzjarju fejn jagħtu l-konfidenza u indipendenza lill-individwi biex iwaqfu ċ-ċirku ta' kontroll finanzjarju jekk ikunu suġġetti għal